Għaddew aktar minn sentejn mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u s-sitt siġġu l-Unjoni Ewropea wedet lil Malta għadu ma daħalx fis-seħħ. Dan għaliex il-protokoll li permezz tiegħu Malta ser tikseb is-sitt siġġu għadu ma ġiex irratifikat mill-Istati membri kollha. Fadal 4 pajjiżi biex jirratifikaw dan il-protokoll iżda l-Greċja biss għadha ma bdietx il-proċess ta' ratifika. Joseph Kuxkieri li fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew ġie elett biex jirrappreżenta lil Malta fil-Parlament Ewropew illum kiteb lill-Prim Ministru biex fl-interess ta' pajjiżna iqajjem il-kwistjoni mal-Prim Ministru Grieg. Dawn it-tnejn ser ikunu qed jiltaqgħu din il-ġimgħa fl-laqgħa l-Prim Ministru u l-kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. U appella lil Prim Ministru biex iqabbad lir rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea ħalli fil-laqgħat tas-summits u l-Korper jaħdem fl-interess ta' pajjiżna dwar din il-kwistjoni. Joseph Kuxkieri ribatta dak li kienu qegħdin jippruvaw jgħidu xi mezzi tax-xandir lokali u qal li huwa fid-dmir tiegħu li jagħmel dawn it-talbiet għaliex kien il-poplu li eleġġih demokratikament u għal sentejn sħaħ iċċaħħad b'mod inġust milli jaqdi u jservi lil Maltin u Lawċin. Dan għandu jsir fl-ispirtu ta' Ewropa li verament temmen u li tassew lesta tirrispetta d-deċiżjonijiet ħielsa tal-popli Ewropej. U għalhekk importanti li f'dan ir-rigward kulħadd jiġbed l-istess qabel fl-interess nazzjonali għal Joseph Kuxkieri.